Knisja jeżisti li tiġġedded u knisja li tibqa' tiġi mġedda minn żmien għal ieħor bil-qawwa u bil-grazzja tal-Ispirtu Santu f'kull żmien, f'kull epoka, f'kull ċirkustanza, f'kull nazzjon, f'kull kontinent. Knisja tkun qed tiġġedded daqskemm ukoll ma mhux biss, ġifieri mhux l-uniku sinjal, daqskemm il-Knisja ssir post ta' komunità fejn fiha il-bniedem jista' jfieq. Komunità li fiha il-bniedem jista' jfieq għaliex jintaqa' ma' Ġesu li jfejjaq. Ir-realtà ta' Kristu illi jfejjaq hija essenzjali fil-ministeru ta' Ġesu. Maħniex se nagħtu katakezi fuq Ġesu li jfejjaq, però qed nassumija li din aħna nemmnu fiha. Qed ngħid hekk għaliex jista' jkun li ħudt minnha fil-fidi tagħhom, il-fidi tagħhom sarfuha biss bħala prattika morali. Jiġifieri nies li jmorru knisja jista' jkunu anke saċerdoti u reliġjużi. Imma m'hemmx il-fidi li Ġesu huwa ħaj u jista' jidħol fil-ħajja tagħna u jfejjaq il-ħajja tagħna. Mentri ħafna mir-rakkonti li aħna niltaqgħu ma' nies li ltaqgħu mal-mulej jintaqgħu miegħu għax kienu nies imweġġajn, nies morda, nies li kienu anke maħkuma mix-xitan uħud minnhom. U allura l-ewwel laqgħa ma' Ġesu kienet laqgħa ta' Ġesu li jfejjaq li jeħles. Bil-mod il-mod saru dixxipli tiegħu bħalma kien Bartilmew il-Ama. Il-ewwel li fiq fil-ġisem mill-ama tiegħu, fl-istess ħin ifiq mill-ama spiritwali u sir dixxiplu. Dir-realtà ta' Ġesu li jfejjaq, ir-realtà ta' Knisja li tkun komunità li tfejjaq. Ir-realtà ta' Knisja li tkun spazju fejn tista' tirċievi l-fejqan, jiena konvint illi hija essenzjali fi żminijietna u fil-futur jekk irridu li Knisja tiġġedded bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U raġuni hija mhux biss għaliex Kristu kien għadu jibqa' l-istess. Kristu kien ifejjaq għadu jfejjaq jibqa' jfejjaq. Però għax jiena naħseb fl-esperjenza tiegħi illi l-bniedem tal-lum għandu bżonn ħafna fejqan forsi iktar minn qabel. Ir-realtà li nsara l-ġodda illi se jkollna issa u fil-futur, il-probabilità kbira hija li se jiġu minn realtajiet ta' ħafna uġigħ fil-ħajja. Is-sitwazzjoni kif hija b'numru mingħajr ma nkunu pessimisti ma li nkunu reali, b'numru ta' nies li jitbedu minn Ġesu li jinqatgħu minn dan il-Knisja, meta l-bniedem jinqata' minn Alla isib ilu f'sitwazzjonijiet fejn ħajweġġa' lilu nnifsu u fejn se jkun imweġġa' aktar u t-tentazzjoni tax-xitan se tkun ikbar u x-xitan li tieqret il-bniedem. Għalhekk il-bniedem bla Alla jaqa' fil-vizzi ta' droga, tal-adulterji, tal-alkohol, ikisser lilu nnifsu, ikisser il-familtu. Ifisser illi jeżisti li l-mulej il-dawn qed ifittex u qed jiġri warahom ukoll. U allura rrid ikun dak li anke hu jrid ifejjaqhom, però aħna rridu nkunu l-ispazju li fihom il-mulej fejjaqhom. Aħna rridu nirrealizzaw illi xi drabi il-predikazzjoni tagħna pereżempju ma tix tibda milli ngħidu lin-nies iridu jikkonvertu. Imma tibda billi ngħidu lin-nies Ġesu jrid ifejqek fid-dnub tiegħek. U li inti tikkonverti hija konsekwenza talli tintaqa' ma' Ġesu li jfejqek. Meta aħna qed ngħid aħna nista' Knisja, ġifieri qasisin patrijiet, solijiet, isfijiet, il-Papa aħna nista' Knisja biex ma nqogħdux imorru lil barra minnha. Jekk aħna lil dawn ħutna midrubin bid-dnub bħalna, però forsi għadhom ma ltaqgħux mal-mulej fil-ħajja tagħhom, aħna rridu nwasslu aħbar it-tajba li Ġesu jrid jiġi jfejjaq id-dnub. U mhux ngħidu n-nies inqalgħu bid-dnub tagħkom u jafu li ma jistgħux jinqalgħu, uħud ma jistgħux, id-dnub ħakimhom, ix-xitan ħakimhom. U allura aħna rridu nwasslu aħbar tajba ta' Kristu li jfejjaq u li jeħles l-ewwel qabel kollox. L-ewwel li Ġesu jrid ifejqek u mbagħad li tkun dixxiplu tiegħu. Imma aħna minn ġewwa stess fil-Knisja irridu nibdlu xi drabi l-viżjoni tagħna. Aħna irrid ikollna l-fidi li Ġesu għadu jfejjaq u jrid ifejjaq in-nies ta' żminijietna u noffru l-ispazju ta' fejqan biex Ġesu jkun jista' jfejjaq. Jiena naħseb li aħna bħala Knisja irridu naħdmu ħafna iktar fuq din ir-realtà. U iktar faċli li l-persuna tgħidilha
Edha ħażin edha f'adulterju, ħażin divorzjajt, taf li di kontra liġi Alla, taf li dak huwa dnub, iktar faċli ngħidu dan, imma iktar diffiċli milli nofru spazju lil dawn in-nies, mhux dawn il-kategorija biss ta' ġifieri, kull min jinsab maħkum b'xi forma ta' ħażen. Isma' vera weġġajt ħafna f'ħajtek, però l-mulej jista' jfejqek jekk inti trid u ddieħ iċ-ċans. Vera li xi kultant niltaqgħu ma' ħafna blockages, ma' uġieħ kbir, xi drabi f'għajnejna donnu xejn ma jista' jiġri. Però ma nistgħux eżistijej aħna noqtlu t-tama fina. Inkella aħna maħniex aktar knisja. Maħniex aktar knisja. Insiru servizz ta' counseling, però maħniex knisja. Komunità li temmen fil-preżenza tal-Alla minkejja kollox u f'kollox. U allura eżistijej, jekk nixtieq l-ewwel ħaġa aħna niftħu qalbna vera għal din il-qawwa ta' Ġesu ħajr xtat fil-Knisja, fis-sagramenti tal-Knisja, fil-kelma, fl-Ewkaristija, fis-saċerdot, f'kull mammet. Li Ġesu hija li tifejjaq. U li aħna rridu nkunu l-istrument ta' fejqan f'idejh, mhux b'mod psikoloġiku ma b'mod reali. Ġesu għalilna idejkom fuq il-morda u dawn ifiqu. Idejna huma idejn Ġesu. Aħna li mamdina aħna t-tempju tal-Ispirtu Santu, aħna l-ġisem mistiku ta' Kristu. Aħna nsiru diklit li tfejja, aħna nsiru dak il-ġisem li minnu joħroġ il-qawwa li tfejja il-kulħadd kif kienet fil-Vanġelu. Min mismana l-insara jeħtieġ li toħroġ din il-qawwa minn ġewwa fina li tfejja. Il-poplu nisrani fid-dinja huwa poplu li jfejja id-dinja, mhux poplu li jikkundanna d-dinja l-ewwel qabel kollox. Bħalma Ġesu ġi jfittex u jsalva. U aħna rridu nfittxu li nfejqu. Eżisti biex bekk tasal is-salvazzjoni ta' Ġesu u fi żminijiet għandna bżonna ħafna u ħafna aktar. Però mhux biss nista' imbarra eżisti biex niftehmu, però anke fil-Knisja għandna bżonn ħafna fejqan. Għaliex anke fih dan il-komunità nisranija għandna nies li huma mweġġajn, għandna saċerdoti li huma mweġġajn, għandna nies li qegħdin imexxu li huma mweġġajn. Għaliex eżistijaj, meta inti tkun f'komunità, meta inti tgħix fi qrib ma' ħaddieħor minn kellu nisrani, minnek joħroġ id-dnub ukoll. Minna l-insara joħroġ il-ħażen. Li jweġġa l-ħaddieħor, xi drabi b'nuqqas ta' sensitività, xi drabi bi kliem mhux f'postu, xi drabi f'ċajt mhux opportun, xi drabi bi preferenzi li jsiru, xi drabi billi xi ħadd dejjem li jgħidu tgħaddi tiegħu u ħadd ieħor kull ma jgħid jista' jkun tajjeb ukoll imma nagħlqu ħalqu. Xi drabi nies illu nużawhom fil-Knisja u mbagħad m'għandniex bżonnhom aktar narmuhom. Ġifieri ikonna dan il-weġġat eżistijaj. Weġġat bejn qassisin u lajċi, bejn lajċi l-qassisin, weġġat bejn patrijiet u sorijiet fil-komunitajiet tagħhom. Weġġat forsi eżistijaj mal-istituzzjoni ma' min qed imexxi formalment il-Knisja. Biex qed ngħid li din realtà m'għandix tkun eżistijaj meta aħna nkunu flimkien, aħna weġġu xulxin. Jekk aħna mweġġal minn xulxin, hemm ħaġa tajba, sinjali aħna qrib xulxin. Għax jiena ma jweġġarnix min jgħix fil-qiegħ tal-Indja, fil-qiegħ tal-Afrika, fil-qiegħ tal-Amerika Latina, ħadd ma jweġġani, iweġġani ma' min jiena ngħix, ma' min qrib tiegħi. Mela l-uġieħ eżistijaj anke fih dan il-komunità nisranija jurina li qegħdin qrib xulxin. Aħjar jien nippreferi komunità li fiha l-uġieħa xi aħna qrib xulxin milli m'hemm l-ebda uġieħa li aħna l-bot minn xulxin għax ngħixu fis-skiet fil-muta. Din is raġuni għaliex anke fil-familja, anke ġo familja nisranija, u kien hemm anke l-uġieħ għax aħna ma naqblux kollox bħala bnedmin u għax aħna midinbin. Però nippreferi familja li fiha l-uġieħa xhuma qrib milli fejn nibda uġieħa li kulħadd huwa l-bot. Però l-uġieħ mhux l-aħħar kelma. L-uġieħ aħna rridu nikbru minnu l-fejqan u li nikbru minnu għal istess ħaġa. Għaliex xi drabi l-fejqan li jagħti Ġesu mhux bil-fors l-eliminazzjoni tal-uġieħ fil-ħajja. Imma xi drabi l-fejqan ta' Ġesu li inti tikber fil-ħajja permezz tal-uġieħ li inti tkun għaddejt minnu. Il-Madonna fuq is-salib Ġesu ma jifrankala xejn mill-uġieħ tagħha, però l-Madonna tikber fis-silenzju fl-uġieħ tagħha. U jiena nixtieq eżistijaj jekk fil-katakezi, forsi f'oħrajn żgur mhux se laħaq illum. Naqsam magħkom hekk ftit aspetti mill-quddiesa, mill-liturġija Ewkaristika, mill-quddiesa.
mill-attitudnijiet tagħna fil-qudiesa suppost ikunu bħala proċess ta' fejqan. Mela, nixtieq nieħu xi attitudnijiet tagħna li aħna għandu jkollna fiċ-ċelebrazzjoni tal-qudies. Tifhmuni aħjar kif nibda nispjega. Sabiex jispirawna daw l-attitudnijiet kif għandna nkunu bħala kondizzjoni biex aħna nkunu nistgħu nirċievu l-fejqan għaliex għax l-qudiesa hija laqgħa ma' Ġesu. U l-fejqan huwa laqgħa ma' Ġesu. Il-fejqan mhux abrakatabra, il-fejqan mhux xi ġiex talbiet u naraw l-iktar devozzjoni jekk xi rużarju l-Kurjana taħna Divina jew l-Abtu l-Aħdar jew l-Qaltu Ġesu jew Sant'Antnin jew Padre Pio, Santa Rita, l-iktar jaqbillek. Fejn taqbel basta tuħu l-grazzja. Fejqan mhux dak eżisti. U nittama li noħorġu minn daw il-mentalitajiet li jirrudu l-fidi tagħna xi drabi għal banalitajiet. Il-fejqan huwa laqa ma' Ġesu l-xulxtat, permezz anke ta' daw realtajiet anke ta' devozzjonijiet popolari, ta' qudiesin ċertament. U kif? Imma mhux bħala xi ħaġa maġika, awtomatika, imma bħala laqa ta' fidi mal-mulej Ġesu. Irridu nifhmu li l-fejqan tagħna qiegħed hemm huwa laqa ta' fidi ma' Ġesu fil-ħajja tagħna. U allura qabel ma naħlu għal dal-proċess jiena nixtieq nagħmellek mistoqsija. U speċjali ħan enfasizza f'dal-katekiżiet hekk il-fejqan interjuri, il-fejqan ta' ġewwa, mhux il-fejqan tal-ġisem, ma l-fejqan ta' ġewwa fil-emozzjonijiet tagħna, fl-uġieħ li l-ħajja tikkawżanna, li ħadd jikkawżanna. Il-mistoqsija din. Int se tħalli il-weġat tal-passat jikkontrollawk u minħabba fekk tibqa' taġixxi bħala bniedem li kollox idur madwarek? Għaliex inti meta tweġġa' b'mod naturali tipproteġi lilek innifsek, qiegħda fl-istint tal-bniedem li jipproteġi l-nifsu. Imma ġifieri inti għax weġġajt ħadd tingħalaq issa? U d-deċiżjonijiet ta' ħajtek ħajkunu biss immexxin mill-eluq li ħajkun hemm fil-qalb tiegħek għal ħadd ieħor għaliex inti mweġġa'? Titibqa' hekk ħajtek kollha? Tkun li l-qabar jissiġilla dal-uġieħ tiegħek? Jew trid li l-imħabba u l-paċi tal-Ispirtu Santu jfejquk issa u jiftħuk għall-futur immexxi minnu. Mela inti eżisti llum nixtieq b'serjetà kbira nagħmillek għażla. Int ħatibqa' fl-uġieħ tal-passat magħluq fil-Knisja, fiż-żwieġ, fix-xogħol, fir-relazzjonijiet, f'biberiji bejn l-aħwa fid-dinja, f'komunità reliġjuża, f'parroċċja, f'kunsill parrokjali, saċerdoti bejniethom, saċerdoti mal-isqof, isqijiet bejniethom, isqijiet mal-Papa. Se tibqa' magħluq fl-uġieħ tiegħek għax ma femukx, ma tawkx inbiżżejjed, ma apprezzawkx, ma ħabbewkx, ħatibqa' hekk u allura tiddeċidi bojkott, nissepara, ma nuħossem fil-parroċċja, ma nobdix aktar l-isqof, ninqata' minn mal-komunità. Hekk taġixxi għal rasek maqtuħ mill-oħrajn għax inti mweġġa, ħatibqa' hekk? Jew ħatamel għażla li tbexxaq ftit il-qalb tiegħek sabiex l-Ispirtu Santu jista' jidħol, Ġesu jista' jonfħu ġewwa fik kif nefħu fuq l-Apostli meta qam il-mewt biex ikun jista' jagħtik l-imħabba, l-fejqan, il-ferħ, il-paċi, biex il-futur tiegħek ikun mibni f'qadi lill-oħrajn, f'komunità ta' familja, f'komunità ta' parroċċja, f'komunità reliġjuża, f'komunità ta' saċerdoti, f'komunità episkopali, fi fraternità mal-Papa. Mulej illum mhux jiena żisħija waħti u Ġesu li llum lilek qed jagħmillek dil-proposta. Int se tibqa' kif int jew titħallini fejqek. Ħalli l-futur tiegħek ma jkunx ikkundizzjonat aktar mill-passat, imma jkun ikkundizzjonat mill-libertà u l-fejqan li jien Ġesu irid jagħtik. L-għażla fidejk, jiena nitlob għalikom il-koll li taċċettaw is-sistej waqt li qed nagħti dal-katekeżi l-fejqan Ġesu irid jagħtikom. L-Ewkaristija sistej, il-Quddiesa, biex tkun mudell għalina ta' mixja ta' fejqan, proċess ta' fejqan, hekk irridu nifhmu l-ewwel ħaġa hemm il-tliet mumenti.
il-preparazzjoni li għandu jkollna l-qudiesa, iċ-ċelebrazzjoni tal-qudiesa fiha nfisha u lejxin tal-qudiesa mela il-preparazzjoni, iċ-ċelebrazzjoni u lejxin tal-qudiesa. Ħanieħdu daw it-tlet momenti li huma kollha importanti f'mixja s-sieħa u ħanaraw daw kif jinfluwenzaw ir-realtà tagħna tal-fejqan. Aħna fi preparazzjoni għall-qudiesa f'qalbna għandu jkollna jekk ma jkunniex allura ħduha talima li anke l-qudies jridu nieħeruhna b'dan il-mod. Li jiena nitqarben biex Ġesu jibdilni fih. Aħna nitqarbnu biex Ġesu jibdilna fih, mhux għal gost u l-konsolazzjoni li jiena għandi l-Ġesu fija. L-Ewkaristija il-mulej ħallijinna biex tkun ikel tagħna. Ikel għalina fil-vjaġġ fuq dil-art, f'dal-pellegrinaġġ li qegħdin nagħmlu għall-ġenna, hija l-vjatikum, hija l-aħħar vjaġġ tagħna, l-ewwel u l-aħħar, aħna vjaġġ wieħed għandna. Il-ikel għat-triq. Però huwa ikel li mhux aħna nibdluh f'ġisimna, bħal meta tikoll kull ikel inti tibdlu f'ġismek. L-ikel Ewkaristiku Ġesu meta tiklu huwa hu li jibdlek fih, mhux int illi tibdlu fik. Aħna nitqarbnu biex il-ġisem ta' Ġesu l-ikel ta' ruħna jibdilna fih. Meta s-saċerdot jitfa' ftit tarta ilma fl-imbit, hemmhekk jurina dil-verità. Meta jgħid bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit aħna jkollna sem min-natura divina ta' Kristu bħalma hu ssieħeb fin-natura tagħna l-bnedmin. Ara eżisti din il-bidla, aħna jkollna sem. Aħna li aħna bnedmin. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu. Ikonna sem din il-bidla f'Ġesu. Kifu ħasem, kifu wkoll tbiddel u ħasem fin-natura tagħna l-bnedmin. L-Ewkaristija sistijaj biex inħejju ruħna tajjeb għaliha, irid ikollna f'qalbna dan is-sens jien ħammur nitqarben niċċelebra l-qudies biex il-mulej jibdilni, jitrasformani. Fiex? Mhux fi bniedem aħjar? Le. Qudiesa mhijiex xi terapija psikoloġika. Jibdilni fih f'Ġesu. Konsegwentament inkun bniedem aħjar. Imma mura l-qudies biex nibdel f'Ġesu se tgħidx qiegħda ċara f'qalbna għax jekk mhix ċara qasfilna xi ġifieri nkunu nsara tafux. Għax aħna maħniex insara biex ngħixu ħajja tajba. Tista' tkun Musulman u tgħix ħajja tajba, tista' tkun Buddista u tgħix ħajja tajba, tista' tkun atej u tgħix ħajja tajba. Meta mhix sara l-ħadd ieħor ma tidajx, ma tisraqx, ma toqtolx, fil dawn in-nies kollha jgħidu jiena la nisraq, la noqtol, la nidaj, sta tkun Musulman, sta tkun Buddista, sta tkun atej għax dawn ukoll jistgħu ma jagħmluhomx. Ma jagħmlix nisra nibdaqshekk. Li għamilna ninsara aħna li taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu aħna ninfetħu għal din il-bidla illi l-mulej irid jagħmel ġewwa fina. Jibdilna fih. U allura mhux aktar x'ma nagħmlux, imma dak li nagħmlu li jgħod. Li nħobbu kif ħabb Ġesu, li jkollna l-ferħ tiegħu f'qalbna, l-paċi tiegħu f'qalbna, l-imħabba tiegħu f'qalbna l-oħrajn, etc. Il-fejqan eżistij li Ġesu jagħtina iridu nifhmuh f'dan is-sens ukoll. Ġesu lilna ma ġiex ifejjaqna biex inkunu sempliċement bniedem aħjar. Ġesu ma ġiex jagħtik il-buzz, il-good feeling. Ma ġiex biex inti jkollok a good feeling fil-ħajja, biex inti tħossok aħjar fi żwiġġ tiegħek. Ma ġiex inti biex tħossok saċerdot aħjar fil-parroċċa, reliġjuż aħjar fil-komunità, isqof aħjar fid-dioċesi, ma ġiex għalhekk Ġesu. Il-mulej l-ewwel qabel kollox ġi, anke l-fejqan tiegħu ma jfejqekx biex tkun aħjar, ifejqek biex jibdlek fih. Jagħmlek iktar bniedem sħiħ trasformat mibdul fih. L-Ispirtu Santu meta jiġi fuqna rid jibdilna dejjem f'Ġesu, fil-profond ta' ruħ tagħna. U allura l-fejqan huwa parti mill-proċess ta' trasformazzjoni tagħna fi Kristu. Il-fejqan huwa parti mill-proċess ta' trasformazzjoni tagħna f'Ġesu. Dak li San Pawl f'waħda mill-trittijiet jgħid aħna nibidlu minn glorja għal glorja. X'inhi l-glorja? L-glorja huwa li ben innifsu. Aħna nitbidlu eżistijaj. Il-mulej billi jfejqek mela jekk inti mweġġa biex tifmuni. U mweġġa fi żwieġ, mweġġa fil-parroċċa,
weġġa f'komunità. Il-mulej ma jfejqikx sempliċement biex inti tħossok aħjar mingħajr uġigħ. Imma ifejqek biex jagħmlek bħalu, jibdlek fih u li kellu l-uġigħ u ħafer. Allura inti ssir tixbaħ lilu mela l-proċess ta' fejqan u proċess ta' trasformazzjoni. Inti differenti minn meta tmur għand it-tabib jew għand il-psikologu. Il-fejqan spiritwali nisrani huwa differenti, inti tmur għand tabib sabiex tabib inneħilek l-uġigħ. Tmur għand psikologu meta tkun imweġġa biex jgħinek tara l-uġigħ tiegħek minn fejn hu ġej, tara kif tistanka tibdel l-imġiba tiegħek f'dik ir-realtà, tittekilja lilek innifsek, ir-relazzjonijiet minn weġġek, eċetera, eċetera, eċetera. Ċertament kollu tajjeb, biex ngħidu ħażin. Ma qed nitkellmu fuq il-fejqan ta' Ġesu. Il-mulej ma jridx ifejqek biex jeħilsek mid-batija biss. Ma jrid ifejqek biex jibdlek fih. Biex inti ssir tixbu, biex inti ssir bħalu. U din allura aħna nagħmlu mistoqsija profonda. Meta jien qed ngħid lill-mulej fejjaqnix qed ngħidlu eżatt. Neħħili biss l-uġigħ u mbagħad ngħix ħajti. Jew jien mulej, jiena tant nixtieq inkun mibdul fik, inkun bħalek. U inti minkejja li inti weġġajt, int ħfirt, int kont infejjaq minn ġewwa waqt li kont imweġġa'. U jiena qed inkun bħalek mulej, għax dak li jfisser li jiena nkun nisrani Ġesu. Jiena nkun bħalek, bħalma kien Stiefnu li joqtluh u jaħfer bniedem infejjaq mhux imweġġa' minn ġewwa. U allura bekk nibdew nrealizzaw il-fejqan bħala trasformazzjoni f'Ġesu, mhux dejjem bil-fors li l-mulej neħħi d-batija u l-weġġat, imma illi f'dawk il-weġġat ikompli trasformana fih u bekk ikunu mfejqin. Mela l-ewwel ħaġa illi aħna mmorru l-quddies biex nitbidlu f'Ġesu u l-fejqan li jridu nfittxu mingħand Ġesu fil-Knisja u fid-dinja u biex jkompli jbidilna aktar fih. It-tieni ħaġa li nistedinkom hija li wieħed qabel ma jitlob għal fejqan li jkollu bżonn u li jfaħħar lill-Alla. Għaliex l-Ewkaristija hi tifħir lill-Alla, hi ringrazzjament. Meta inti tfaħħar l-Alla għat-tajjeb kollu li hemm f'ħajtek u ma tibdix bil-ħażin u bil-batija li hemm f'ħajtek, bil-weġġat li kkawżawlek, meta tibda int ewwel ħaġa tirrikonoxxi li l-mulej huwa ħaj f'ħajtek. Qed tirrikonoxxi l-ġid li qed jagħmel miegħek. U allura il-weġġa tiegħek tara f'perspettiva. Int l-uġigħ li għandek f'ħajtek mhuwiex ħajtek kollha. U kbir kemm hu kbir, u forsi xi drabi huwa kbir ħafna. Imma l-uġigħ li għandek f'ħajtek issa mhuwiex ħajtek kollha. Jiena perswas li anke batejt fil-ħajja, imma hemm affarijiet eżistijej li l-mulej jimlelek qalbek bihom, hemm affarijiet sbieħ fil-ħajja tiegħek. U allura aħna rridu niftħu qalbna għar-realtà sħiħa ta' ħajjitna, mhux għax inkunu mweġġajn donnu n-nuċċali tagħna jara minn hemm biss. Issa ħanejdu l-verità, meta tkun għaddej mill-weġġat fil-ħajja dawk biss tara ta'. Dawk biss tibda tħoss, imma jiena dak nixtieq ngħidkom eżistijej. Ma nixtieqkomx narakom tibku ħajjitkom. Għaliex imweġġajn u donnu spiċċa kollox fil-ħajja ġdejt imweġġa. Hemm wisq iktar f'ħajtek. Iftaħ qalbek għal din realtà sħiħa illi l-mulej lilek irid jagħtik għax Ġesu għandu ħafna x'jagħtik, mela iftaħ qalbek, faħru għal dak li diġà hemm. Għax f'dak li diġà hemm fil-mulej inti tista' tirċievi ħafna aktar u tirrealizza illi l-uġigħ mhuwiex ħajtek kollha. U apparti minn ħajtek imma mhux ħajtek. Aħna lekk immorru l-quddies ukoll biex nirringrazzaw il-mulej. Hija Ewkaristija tfisser ringrazzjament. Mela rtu konna attitudni ewkaristika, xiġifieri attitudni ta' tifħir u ringrazzjament bħala kundizzjoni biex aħna nirċievu.